Insellmilkom u nistedinkom għal 152 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hija domanda inkrepattiva illi l-Farizej u l-Erodjani jagħmlu lil Ġesu sewwa jisaqsuh li nħallsu t-taxxa lil Ċesari jew le. Storikament il-Palestina fi żmien Ġesu kienet parti mill-Imperu Ruman, kellhom sovranità sħiħa, kienu jitolbu il-ħlas ta' taxxa u taxxa mhix irħisa, taxxa għolja ħafna. Kien sinjal tal-poter tagħhom, tal-awtorità tagħhom u l-lut kontra qalbhom kienu jħallsu din it-taxxa. Id-domanda ssir biex iġġarrab lil Ġesu biex jekk jgħid ma nħallsux jiġi f'inkwiet mar-Rumani u jekk jgħid inħallsu jiġi f'inkwiet mal-awtoritajiet lut ta' żmienu daqs li kieku qed joħodha kontra il-liġi ta' Mosè. Ġesu jwieġeb billi jitlob anzi jagħmel ġest profetiku. Iġiel lil dawk li staqsew joħorġu munita Rumana illi fuqha għall-istmerrija tagħhom kien hemm il-wiċċ tal-Imperatur. Iġalhom iħarsu lejn il-wiċċ tal-Imperatur, ħaġa li kienu joboduha għall-aħħar. Ta' min hi din ix-xbija? Ta' Ċesari. Għalula mela jagħtu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. Forsi fil-Vanġeli huwa l-uniku mument li Ġesu jagħmel dik li nistgħu nsejħula stqarrija politika. Ifakkar lil dawk li jistaqsuh u jfakkar anke lilna illi għandna dover lejn l-Istat, illi għandna nħallsu it-taxxi bħala kontribut tagħna għal min hu inqas ixxrutijat minnu u biex l-Istat iħaddem is-sistemi ta' għajnuna soċjali tiegħu. Għatu lil Ċesari dak li huwa ta' Ċesari. Hija tħeġġiġa biex in-nisrani jiftakar illi ma jistax ma jagħtix is-sem tiegħu fil-ħajja politika u ċivili tan-nazzjon tiegħu. Imma kull gvern mhuwiex assolut. Huwa mogħti awtorità il li xi awtorità ġejja minn Alla. Il-kuxjenza ta' kull individwu hija ħafna ogħla mill-awtorità tal-Istat. Id-dinjità tal-bniedem fl-umanità tiegħu hija ħafna ogħla minn kull liġi tal-Istat. Għatu lil Ċesari dak li huwa ta' Ċesari. Nimpenjaw ruħna fil-ħajja ċivili u politika. Mingħajr ma ninsew illi kollox ġej minn Alla li lilu u qabel kollox għandna nagħtu qima u ħajr. Nsellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.